Ix-xahar id-dieħel se tinħareġ it-tieni sejħa l-proġetti ta' riċerka u innovazzjoni fl-oqsma tal-enerġija u l-ilma. Dan il-proġett għandu l-iskop li jidentifika teknoloġiji innovattivi biex l-ilma ta' Malta jkun sigur filwaqt li l-użu tal-klorin ikun fi kwantitajiet ħafna aktar baxxi. Dan se jsir bilan li titjieb it-toma u r-riħa tal-ilma tax-xorb fornut mill-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma. Dan ħabbritu l-Ministru għall-Enerġija u l-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli waqt żjara li għamlet fil-laboratorju fejn il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma bi sħubija mad-Dipartiment tax-Xjenza tal-Ikel u n-Nutrizzjoni fl-Università ta' Malta qed jaħdmu fuq il-proġett Pur Ilma. Il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma tagħmel testijiet kontinwi biex taċċerta ruħha li fid-djar tan-nies l-ilma li jasal ikun wieħed sigur. Issa permezz ta' dan il-proġett Pur Ilma din imorru pass oltre minn hekk għaliex il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma flimkien mal-Università ta' Malta qegħdin jaħdmu fuq dan il-proġett biex jaċċertaw toma tajba tal-ilma li jasal fil-vit tagħna. L-inġinier tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Ġenis Mallija spjegat kif matul dan il-proġett qed ikunu studjati 3 teknoloġiji ġodda. It-tim tal-Università ta' Malta se jkun jista' jiddetermina l-kapaċità ta' kull teknoloġija biex tiddiżinfetta l-ilma b'mod effettiv u fuq livell definiti mid-direttiva dwar l-ilma tax-xorb tal-Unjoni Ewropea. Tul dan il-proġett ser inkunu qed inħarsu lejn numru ta' teknoloġiji ta' diżinfettar u trattament tal-ilma li jistgħu jiġu inkorporati bħala alternattivi tal-klorin fl-operat tal-korporazzjoni. L-iskop aħħari tal-proġett li jforma parti minn fondi Ewropej ta' 120 miljun euro huwa li l-konsumaturi jibdew jaslu l-ilma tal-vit bħala l-ilma tax-xorb tagħhom u jiġi eliminat l-użu tal-fliexken tal-ilma tal-plastik biex bekk inaqsu l-iskart tal-plastik.